L-ebda talba fl-ebda ħin mill-awtoritajiet Maltin biex jiġu ifriżati l-assi ta' Yorgen Fenech f'Dubaj. L-imprenditur akkużat li kien allegatament kompliċi fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia irċieva €1.5 miljun mill-kont li kellu f'Dubaj marbut mal-kumpanija 17 Black. Il-Bank Nur f'Dubaj għalaq il-kontijiet ta' Yorgen Fenech aktar kmieni din is-sena. Uffiċjali tal-bank f'Dubaj qalu lil REUTERS li l-Bank Nur kien għadda żewġ ċekkijiet ta' aktar minn 6 miljun dirhams jew €1.5 miljun meta qalqet kontijiet f'isem 17 Black. L-aġent kap tal-United Arab Emirates Financial Intelligence Unit, l-ekwivalenti tal-FIU ta' pajjiżna, qal li l-bank kien iddeċieda li jrot lura l-flus lil Fenech għaliex kien meqjus bħala klient high risk. Dan seħħ f'April ta' din is-sena, ftit xhur wara li sar magħruf li Fenech kien is-sit ta' 17 Black. Il-Bank Nur irrifjuta li jwieġeb mistoqsijiet ta' REUTERS dwar dan il-każ. Skont REUTERS dawn iż-żewġ ċekkijiet għadhom ma ġewx depożitati. Dawn iż-żewġ ċekkijiet huma prova li jorbtu lil Fenech mal-kumpanija 17 Black u għar minn hekk jirriżulta li l-awtoritajiet Maltin ma ħadu l-ebda azzjoni biex iżommu t-trasferiment ta' dawn l-assi. Fil-fatt Ali Faisal Baalawi kellim għall-FIU tal-Emirati qal li l-flus ġew rilaxxati lil Fenech għaliex ma kienx hemm ordni ta' friżar tal-assi mill-ebda awtorità, inkluż mill-awtoritajiet Maltin. L-istess Baalawi qal li jekk ikun hemm talba dawn il-flus qatt jistgħu jiġu mwaqfa. U wera kopja ta' dawn iċ-ċekkijiet lil REUTERS b'uffiċjal ieħor tal-bank ukoll jikkonferma li huma awtentiċi.